Melvin Tewma, ir-raġel li huwa maħsub li aġixxa bħala l-intermedjarju fil-qtil ta' Defni Karwana Galizja, ġie trasferit għal Cardiac Intensive Care Unit. Dan kien żvelat minn sorsi ta' Net News rib l-investigazzjoni li spjegawna li matul l-għodwa tal-ġimgħa ddaħħal fl-emerġenza tal-Isptar Mater Dei għall-osservazzjoni hekk kif ma setax jitkellem kawża tal-kondizzjoni medika tiegħu. Aktarx li dan huwa riżultat ta' tensjoni qawwija u aġitazzjoni li beda jsofri minnhom fl-aħħar sigħat kif kienet ikun investigat. Huma spjegaw magħna li Tewma ddaħħal l-isptar wara l-ilmenta minn roda qawwija u problemi bil-vuċi. Fl-Isptar Mater Dei u jinsab f'iżolament akkumpanjat minn uffiċjali tal-Pulizija u taħt osservazzjoni stretta. Tewma talab għal maħfra presidenzjali għax qal li jaf min huwa l-moħħ wara dan il-każ. Madankollu, il-ħamis fil-għaxija, il-Prim Ministru qal li s'issa Tewma għadu ma tax dettalji biżżejjed biex jimmerita din il-maħfra.